Roberta Bela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Din kienet il-ħalfa li għamel Dr. Roberta Bela quddiem il-poplu Awċi u Malti bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Dakinhar f'messaġġ lin-nazzjon bħala Prim Ministru ġdid, Dr. Bela wassal messaġġ għal poplu wieħed maqut. In-nies trid laqda ta' nazzjon wieħed u dik se nagħtuha. Laqda nazzjonali li dejjem rebħet fuq il-biża'. Laqda li dejjem għamlitna b'saħħitna, aktar b'saħħitna. Aħna l-kollu lied ta' pajjiż wieħed maqut li nfittxu dak li għaqadna u nwarbu dak li jifridna. Din l-għaqda kienet kruċjali kif pajjiżna f'dawn is-sentejn affaċċja sfidi bla preċedent. Dalgħodu laqqajna l-Kabinett tal-Ministri u kif sar f'dawn l-aħħar ġimgħat iddiskutejna s-sitwazzjoni relatata mal-coronavirus kemm f'pajjiżna kif ukoll. Maddew xarejn minn duħat mun tal-pajjiż li Roberta Bela ma bidix jaffaċċja sfida kbira bla preċedent. Sfida li laqtet lid-dinja kollha li ħadd ma kellu manwal fuq xi ximxi. Il-pandemija tal-COVID-19 kienet l-sfida u l-nija li Roberta Bela affaċċja. Ħa id-deċiżjoni diffiċli. Deċiżjonijiet li ma setax lanqas jieħodhom tard. Ħoloq bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija u nieda l-akbar għajnuna li salvat il-luf ta' impjiegi, il-COVID Wage Supplement. Sabiex ikompli indirizza l-sfidi l-Prim Ministru Roberta Bela preżenta pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika b'investiment ta' 900 miljun euro li inkluda l-ewwel round tal-vouchers tal-100 euro li taw injezzjoni ekonomika lin-negozji. L-ekonomija tmexxija l-qudiem billi tinċentiva lin-nies, mhux billi tintaxxa u tieħu mingħand in-nies. Dan huwa prinċipju fundamentali li fuq jemmen dan il-Gvern u li jiddistingwina mill-amministrazzjoni preċedenti. Għal daqstant, jiena kommess li dan il-Gvern kif immexxi minni jibqa' jimxi fuq l-istess prinċipju ta' kif imxejna f'dawn l-aħħar snin, illi nkomplu ninċentivaw in-nies. Fil-fora internazzjonali, Malta waslet il-messaġġ sabiex isir xiru konġunt tal-vaċin għal COVID-19 u hekk seħħ tant li lejn l-aħħar tas-sena 2020 pajjiżna rċieva l-ewwel dożu beda programm ta' vaċinazzjoni li kien fost l-aqwa fid-dinja. Waqt dan iż-żmien ta' sfidi kbar, Gvern Laburista taħt it-tmexxija ta' Dr. Bela għamel diversi riformi li bihom reħa il-poter min idu. Fost dawn hemm dawk kif ikunu maħtura l-President ta' Malta, il-Ġudikatura u l-Kummissarju tal-Pulizija. Dan ir-riformi kienu mfaħra minn diversi istituzzjonijiet fosthom il-Kummissjoni Ewropea, tant il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen semmiet lil Malta bħala eżempju fis-santna ta' dritt. Roberta Bela ma ddejaqx lanqas jiddeċidi quddiem ir-realtajiet tan-nies. Hekk għamel fuq il-liġi tad-divorzju li aġġornaha ma' realtajiet soċjali u daħħal ukoll liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li ma tikkastigax realtajiet fis-soċjetà. Fuq net tal-aġenda tal-Gvern ta' Roberta Bela, l-ambjent, żieda ta' spazju miftuħa bħal dak ta' Witfulija u l-proġett tal-Park Nazzjonali ta' Taqali u quddiem il-fenomenu tat-tibdil fil-klima, il-Prim Ministru wassal messaġġ b'saħħtu fis-summit dinji tal-COP26 fi Glasgow. Taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela, Malta kisbet l-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej fl-istorja wara negozji fit-tul fis-sajf tal-2020. Sena wara, il-President tal-Kummissjoni Ewropea sejħet il-pjan tal-kupru mressaq minn Malta bħala l-aktar pjan favur l-ambjent. Fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, l-Ewropa sabet Prim Ministru sod li jispjega l-argumenti ta' Malta favur is-solidarjetà u li l-Istati membri jaqsmu l-pis tal-kwistjoni ma' Malta. Malta għamlet is-sem tagħha u aktar. Salvat in-nies iżda qarfet ukoll li min ma ħaqqux ażil jiġi ripatrijat. Immigranti oħrajn ġew relokati u komplew bil-proċess għall-ażil fi stat membru ieħor filwaqt li b'ħidma anke mill-qrib mal-Libja il-waslit tal-immigranti naqsu. F'pandemija globali, il-Gvern ta' Roberta Bela preżenta żewġ budgets mingħajr taxxi bruħ soċjali u li jaħsbu għall-futur. Gvern li jkompli b'suċċess il-ġlieda kontra l-faqar, kontra l-esklużjoni soċjali u kontra l-qatt. Gvern li jkompli jaħdem favur id-drittijiet ċivili, favur kwalità ta' ħajja aħjar, favur il-ġustizzja soċjali u favur il-mobilità soċjali. Gvern
li jkompli jibni Malta li rridu nħallu lil uliedna. Robert Abela, Prim Ministru ta' Malta. Il-Prim Ministru li f'moħħu għandu l-istampa l-kbira iżda żgħira ma jinsijiex bħal meta tal-mediċini bxejn għal dawk bis-cystic fibrosis jew meta nieda l-iskema ta' New Hope li tat opportunità lin nies li kellhom xi diżabilità jew mart biex isiru sidien ta' proprjetà bil-gvern jidħol garanti. F'sentejn kien il-Prim Ministru li ħoloq ix-xogħol u taħtu għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Prim Ministru li ġab l-investimenti multimiljonari li l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali jirrimarkaw tkabbir ekonomiku u li mal-mexxejja barranin wassal pożizzjoni b'saħħitha bħal dik li l-piżijiet frott il-kriżi tal-enerġija ma jintefgħux fuq il-poplu. Il-Prim Ministru deċiżiv u b'viżjoni qed elest il-Malta għal għada.